l-sponsors u koll li qed jagħtu daw ir-rigali. Iva, daw il-kompetizzjonijiet huma kollha tagħkom. Jien nista' ngħid li kif ngħidilkom kemm il-darba, nuħu gost nagħmel sibtek iktar u iktar dis-sena għax niltaqa' ma' nies li nkun illi ma nara. Għaliex ovvjament minħabba li żmien li għadda taf kif ma kenniex attivitajiet allura. Ma tiltaqax ma dan nies illum għandi wkoll ħabiba kbira tiegħi fejn ħaltaqgħu magħha, ħallaqhom magħha, ħanraw it-trasformazzjoni tagħha u ħanraw x'inhi tagħmel ukoll. Din hija ħatlif Brooke! Kif inti għamil idik? Kif inti? Kif inti? All right. Xis suppos namil? Le, bewsa namlu ekk, mħal. Kollo, xum ujja mux tamil. Looking very good. Thank you. Dejjem, imma naf li semmejna mek li għanet smajna dik il-kanzunet ta' minna fkomet nġmu memori tal-Eurovision, ta' ħafna fans tal-Eurovision. Dik kienet l-aħħar operazzjoni tiegħek fil-Eurovision u x'hekk. Eżatt, l-aħħar qabel ovvjament ma kien hemm X-Factor u programmi oħrajn. Illum x'qed tagħmel? Fil-verità għamilna l-ewwel naħseb 4 xhur waqt il-COVID konna qegħdin taf inti ma konniex ħadd ma seta' jsifer, ġifier kont id-dar, ma kont nagħmel xejn, naħdem biss fis-sens. Allura from a musical point of view l-industrija tal-entertainment ħadet naqra kedda biex niftehmu ħafna tiġijiet li ġew posponuti u affarijiet hekk. Però mbagħad kien hemm songwriting camps fejn mort Vienna, mort Bulgarija. Sifirt ħafna xorta, ġifieri f'dak iż-żmien stess jew riċentament? Ara, ilhom li bdew minn Lulju ta' sena l-oħra. Allura dejjem kien hemm xi songwriting camps fejn jiena mmur naħdem fuq il-mużika tiegħi, naħdem fuq materjal ġdid biex eventually nir-releasja. U dejjem niktbu songs u tmur jiena ġieli għamil ġimgħa hemmhekk tikteb 7 songs, jiġifieri waħda kull jum. U mhux neċessarjament ħajkollok waħda kull jum tajba. Allura tikteb ammont kbir biex din tidejjem tagħżel l-aħjar songs biex. Dan sofrejt lek kafe għax jiena ħadd qabel ma bdiet il-programm. Jiena nieħu ta'. Kafe, għandna dolċe gusto, tit, all right? Ija mela fil-fatt. Qed nużal hemm. Għax issa tal-lim nużal tal-Nescafe Dolce Gusto, nafas fuq il-mobile. Najma. U jgħamil il-kafe wahdu. Għax issa ħanedilkom din, sejta ħanedilkom, mela fil-ħodu jina, un fil-sitta u nofs, u fil-sitta u nofs, għet ikolli il-kafe l-est. Minna l-meqot jamlu. Iġvili nitla, għalla għasuq mlaqat arti, ma xik saħli, eh? Iġu bil-ħin bil-forsi kollin, għalla għan kunna fjand il-kafe, um biex immurru nsib il-kafe l-est. Dik hija raġuni għalfej għandek tqum tiġri minn fuq sodda. Eżatt. Kellek saħlek il-kafe. Eżatt, allura u għet jamel kollox iġvili bleb, ta' set, proset, jitalle, mela. Grazie. Fejn kienet l-ewwel safra li mort wara l-COVID, Brook? U bżajt? Kienet Londra, naħseb Londra. Ekkajt l-ulda. Tafu. Londra. Ħanejdlek, l-ewwel safra kienet Londra. Għaliex il-boyfriend tiegħi huwa minn Londra u kena morna naraw il-familja tiegħu. Ekku. Għamel kważi xi 6 xhur ma jistax jara l-familja tiegħu għax ma stanix immorru. Kif kienet imma dak hekk? L-esperjenza li taf li qiegħda Londra imma ma ħadx naħseb il-full experience ta' Londra kif nafu aħna. Mhux hekk, ma stajċ immur jisni turista fim noqgħod indur il-postijiet, però l-iskop għalfejn morna huwa li nerġa' naraw il-familja tal-boyfriend tiegħi, allura ħadna gost jisna nerġa' naraw il-xurxin wara dak iż-żmien kollu. Żgur nimmaġinani nagħli nixtieq nerġa' nirkepet tube imma mistenni. Sammurru sammurru. U lejn ħarsu l-qudiem ejja nħarsu qudiem. Mur komplikuli jew prepara xi ħaġa. Isani, rajna wkoll bidla drastika fik fid-dera tiegħek. Jina fraħtlek ukoll anka fuq il-social media mekk qed naraw ukoll l-aħħar photo shoot li verament mazza ta' vera. Thank you. Vera ma nafx nieħu kumpliment, ġifier meta tarani qiegħda ngħidlek thank you, għax ma nafx kif għandi nirreaġixxi jekk xi ħadd jgħidlek. Dik għax tuwieħdu. Però ħossni hekk. Isma', però dejjem tikteb u dejjem tgħidilna u aħna meta niltaqgħu jew nkun qed nieklu. Għax li kelli għana dul-verita, u għaparti mill-izvok ta' għana, ma jina u kollna fxieġi firja li x-dem naddi minna dem jow-jow, u għabel program dem namel ċertu diti, ma ritta mela għalix anka fu social media għanti stess tikteb il-li dija xaħġa li d-dejek, fil-verita. Ara, jina pratikament jilni minn eta zaħira l-dejjem jow-jow dejjem nixin, nirqaq, Eurovision, nirqaq,
Mbagħad wara neġa' nixin. Se jkollok ikollok. Ikolli goal, ikolli targets, unkun vera focused u nagħmel minn kollox, like nkun vera focused dita bla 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 u vera nitħolarija like minn kif jgħidu bruħi u ġismi. U vera nitħolarija gas down. Però din id-darba irrealizzajt bdejta għax bdejt nirrealizza li kont qiegħda nitgħass. Literalment. Però kulħadd għadda minn b'xi mod jew ieħor. Imma ħanejlek jiena qabel dejjem kont ngħid m'għandix ċans, m'għandix ċans, ma kifiex ħin, m'għandix ċans, dik dejjem kienet l-iskuża tiegħi. Ġi COVID, għad ġi l-Easter, għad naħdmu kollox mid-dar, għandi ċans kemm irrid u xorta ma kont qed nagħmel xejn. Fis-sens. U tmur tiġri. Mur, allura bat rutina fejn mur niġri kuljum, nikol healthy kuljum, kull ma kelli bżonn naqra dak innaqa fire mingħand it-trainer tiegħi u kemm importanti diku li kollok motivazzjoni. U importanti ngħidlek mhux hekk biss li kollok nies madwarek li jissapportjawk. Jiena kelli il-boyfriend tiegħi fissat fuq il-ġim u fuq fitness, ġifieri dejjem kienet dejjem igwidani. Palissa semmi. Għandu l-ommi u l-missieri jekk ngħidulhom nixtieq naqbeż dak il-ħajt jgħiduli mhux problema kif tixtieq taqbżu. Rita u John inselli għalihom għaret naraw ritratt palissa u kif ukoll Brandon. U vera jgħinuni jgħiduli x'inhi l-ħolma tiegħek x'tixtieq tagħmel. Okej, ejja, ħanippuxjawk, ħanejnuk. Allura, l-ommi għamiltilha ħaġa x'in ommi dejjem tippuxjani, għax ommi ovvjament fija mara, u ommi dejjem tippuxjani tgħidli please tiġix bħali. Please tiġix bħali kemm lili u kemm lil hija. Allura għattila tajta naqa prep talk qabel ma kont ħanibda di kull ma milt 90 days, ġifieri ma milt xi 90 days it's 3 months, imma fej għamilt dak it-tip jekk wara minn bad fetħu restaurants, ġifieri mbagħad bdejt fetħu restaurants ħammur nikol jiena biex tieħu gost toħroġ naqra. U anka sħabi bdejdu li morru niklu. Immorru niklu mhux problema, ma li ma restaurant ħammorru rrid nara l-menu l-ewwel. Vera ġifieri kont qed niċċekkja l-menus qabel ma mmur u tibda titgħallem li mhux m'għandekx għalfejn toqgħod id-dar biex inti tiekol healthy u tiffollowja routine u tiffollowja a meal plan, tista toħroġ tiekol u kont qed ngħidilhom importa tagħmlu li eżempju ħuta b'naqra veġ, importa u jħassra r-restaurant vera kienu tal-ġenn. Sabiħli tagħmla lifestyle. Eżatt. Xi nkella mbagħad jekk ħadd tagħmel il-soltur minn kemm qed tisimgħu l-Spanissa u jgħidulek għax jiena ħaddieti provajt, jiena ħaddieti ma nagħmilhomx. Jiena qatt m'għamil dieta, imma li tgħix il-lifestyle. Ara jien kont qed imur niġri kuljum. Kont qed nagħmel klassis darbtej fil-ġimgħa, ġieli anke aktar. U naħseb l-aktar ħaġa importanti li tgħallimt throughout the 90 days huwa kemm importanti li tqum fil-għodu, tmur tiġri, l-ewwel ħaġa vera kont qed nikkonċentra waqt il-ħin tax-xogħol, moħħi kien vera super focused. U l-aktar ħaġa importanti wkoll. Fejn tmur tiġri? L-imġar. L-imġar, għalb, konti, ara, eżempju, waħda minn raġunijiet għalfej. Sandoġu bil-kamera, wara. Waħda minn raġunijiet fej li kont kienet jisa raġuni għalfejn għandi mmur niġri, hemm dal-post l-imġar fej tiġi jisek fit-tarf tal-irdum u għandek veduta tal-baħar u tas-sema u tal-bliħ litteralment li jiena kont nieħu gost immur niġri hemmhekk biex nara dil-veduta. Tara l-veduta u tara xi differenti. Nagħmel 2 minutes indur u nerġa' nitlaqni u biex naf li sakemm nas immur hemm u mmur d-dar għandi kważi 8 kilometers. Allura ngħid okej 8 kilometers lesti. Fimt allura kien it-tir tiegħi li mmur hemm nagħmel dawk it-2 minutes naqa' break nara l-veduta. U tiħu hekk dak in-nifsi tgħid. Tgħinek ħafna, pruvaw għadi għaxxenek ħafna. Żgur ma nistax ma nsemmilek semmina l-familja kollha tiegħek. Ovvjament, wieħed membru tal-familja, jien niftakar ma tiġibna r-Rocco, l-ewwel darba kellna hekk l-ewwel kontat li ħaj kolli nitlaq għax għandi r-Rocco jagħti d-dar u int kontat li l-affarijiet issa jikkalmaw vera fil-fatt meta jikbru, kollu papi differenti, però għandkom il-kelb li intom. Il-baby tagħna. Tanti fissati fuq illi anke ħadtuh skin holiday ħadtuh kull imkien. Aħna fissati fuq il-kelb. Aħna dak letteralment aħna l-baby tagħna narawh ġej baby tagħna hekk isna tfal żgħar jiġifieri isna. Imma huwa membru tal-familja niftakar l-ewwel meta immuvjajna l-Ingilterra kien f'Ottubru niftakar jiena u Brandon. U l-ewwel Christmas il-mami kienet qalt inna ejjew Malta għadnilhom le ejjew intkom.
صراحه لا قلت هنبقى واو مالا انا المستقصي هاي كل وقفك انا مستقصي من عند شارلين سنتكلموا وينو ساي طيب نسلم لك بروك مستقصي انا انت فاتكم نرى قدام فول ميك اب يكون هم بريودي او فورسي اوكازيونيات في تخرج ليترلي من ار ميك اب شيء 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 ارام مستقصي فيرا طيبه jiena il-problema mhux għax li niddejja, ġieli kun hemm drabi fejn niddejja, però jiena fissata fuq il-makeup. Jiena nħobb nagħmel il-makeup. Dejjem nispiċċa nqum fil-għodu ngħid ħa nagħmel ftit makeup għax sejra x-xogħol u nispiċċa noħroġ bum hekk dejjem. Però vera, vera. Osservazzjoni tajba x'għalina għax vera, jiena kull darba l-tajt magħha jkunx fin ikun tal-ġurnata dejjem tara hekk. Imma għax iffissata fuq il-makeup. U dak it-tip dejjem issibli fil-handbag dejjem ħassibli xi naqra touch-ups biex noqgħod nagħmel il-makeup, nirranġa l-makeup. Fil-fatt għalija tsen effort biex nagħmel vera ftit makeup u nagħmel jew ma nagħmel xejn. It's an effort għalija. Jiena drajt meta kun żgħira dejjem nagħmel makeup biex nieħu gost. Għax jiena nieħu gost impenġi wkoll allura dik. U għal-ħin tiegħek ukoll. Mela jiena li x-ringrazzja ħafna l-Borġ Cardona Company Limited xukra nhar igal ar-Romeo u xek. Grazzi u koll Royal Canin u kif u koll il-ditta Poco Loco u Fiorucci għandaw kol goodie bag Dylan's House of Candy dak zon mutri tissa għal-Halloween Alright, dak għandi l-sem Grazzi n-nes kaffe dolce gusto 7 days bakers u kif u koll għanna da għalik Hamper, grazzi l-myessentials.mt brotu ta' zbuħija kif u koll n-ringazzjaw l-beauty team ta' xmun caterers l-lum għanna l-adam għal-kulħat l-adam tal-ħelu Alright, grazzi u koll Romano Kassar Florist Aqua Santanna u Ocean Beauty Spine Academy. Il-ħin spiċċaw. Grazzi. Vera għadda malaj. U jaddi malaj ħafna s-sena vera kett najt. Itiri għad. Brook, nawguralek ħafna affarijiet sbieħ. Nafli għandek ħafna affarijiet ġejjin fil-futur. Aħna biftana. Jalla nerġa' u daqt. Ekkol, biftana dejjem miftuħ fuq sibtek, jiġifieri kollok xi kollok. Aħna dejjem nippromovu kemm lilek kif ukoll talent lokali mill-qalb. Grazzi, vera vera napprezza. X'nafli vera, nafli vera tissapportjaw it-talent Malti u kwalunkwe. Mill-qalb. Sellilla l-familja kolla, jella l-taqaw mandumux. Forse la bruxa afternoon tea, vek. Ah, super. Hakkom dal-waqt ifqaw maħna fadalli ħafna iktar ifqaw hemm.